fl-okkażjoni tal-laqgħa importanti li l-Papa Franġisku nieda għall-familji kollha tad-dinja, nixtieq inwassal messaġġ ta' kuraġġ lill-familji Maltin u Għawġin, il-familji tagħna. Jalla kull familja bid-diffikultajiet u l-limiti tagħha tibqa' tkun skola ta' mħabba. Il-familja li hija grupp ta' persuni diversi u tgħix ċirkostanzi diversi fl-istorja u n-narrativa tagħha. Għandha din l-isfida. L-imħabba konkreta hija l-imħabba li San Pawl l-Apostlu missielna Janni fil-13 kapitlu tal-ewwel ittra lill-Korintin. Il-Papa Franġisku fid-dokument sabiħ dwar il-ferħ tal-imħabba Moris Letizia jitkellem dwar l-imħabba konkreta fil-ħajja tal-familja. L-imħabba li taftader u tħenn, li tissapporti, li ma taħsibx il-ħażin, ma tagħmilx il-ħażin. L-imħabba li tibqa' għal dejjem. Jalla l-familji tagħna jgħixu din l-imħabba u jkunu tassew skola ta' maħfra, skola ta' paċenzja, skola ta' tolleranza u tal-akkoljenza reċiproka, għax wara kollox l-imħabba konkreta dini li jiena nitgħallem ma nieħux il-persuna l-oħra for granted, allura ngħid jekk jogħġbok li jiena inkun mimli gratitudni għad-don tal-persuna l-oħra imqara l-pjaċir xkejken, allura nitgħallem ngħid grazzi. U meta nonqos jew noqsu xulxin ma niddejjaqx ngħid aħfirli. Sorry. Dawn huma 3 pariri li ħobb jagħti l-Papa Franġisku. Għalih huma riċetta ta' kif ngħixu flimkien f'armonija. Xi ħaġa oħra li ħobb jgħid il-Papa Franġisku hija meta iberraq tagħmel ix-xita r-rat u s-sajjetti ippruvaw għamlu paċi qabel tmorru torqdu. Biex dak id-disgwid jew inkella dak ir-rankur ma jibqax javvelena l-qalb tagħna. U m'hemmx għalfejn ħafna kliem, tbissima, tannieqa. L-għafsa tal-għajnejn u l-qalb u l-idej. Jalla il-lingwaġġ tal-imħabba ikompli jsib fil-familji tagħna għar tal-mina li tagħti frott ta' paċi u tama lil pajjiżna.